Il-governanza tajba u t-tisħiħ tal-istituzzjonijiet ser ikunu l-ewwel prijorità ta' gvern immexxi minni. Hekk beda l-indirizz tiegħu il-Prim Ministru Robert Abela fl-ewwel laqgħa tiegħu f'Kastilja mad-diplomatiċi akkreditati għal Malta li matula waslu wkoll l-awguri tagħhom għas-sena l-ġdida lill-membri tal-Kabinett il-ġdid. F'messaġġ ċar u skjett lill-ambaxxaturi, il-Prim Ministru Abela saħaq li l-governanza tajba u t-tisħiħ tal-istituzzjonijiet ser ikunu l-ewwel prijorità għalih fit-tmexxija ta' pajjiżna. I tell you now that these challenges are at the top of my government's agenda. And our first decisions are ample proof. Il-Prim Ministru Robert Abela saħaq li l-għażla tiegħu ta' Evarist Bartolo bħala Ministru għall-Affarijiet Barranin ser tkompli tassigura li Malta tkompli toffri lid ta' ħbiberija ma' pajjiżi barranin. Semma kif qed tingħata importanza lil kontinent Afrikan u dak Asjatiku e kif Malta qed tara li żżid l-isħubija tagħha fuq livelli bilaterali u multilaterali. Preparations are well underway for the opening of a Maltese embassy in Japan, which will continue to strengthen our positive diplomatic and commercial connectivity with Asia. Dwar il-kwistjonijiet fil-Libja u s-Sirja, il-Prim Ministru Abela tenna l-viżjoni tal-Gvern li għandha tinstab soluzzjoni sostenibbli. F'din il-laqa, il-Prim Ministru Abela tkellem dwar bosta kisbiet li għamlet Malta fejn qal sena oħra rreġistrat bilanċ pożittiv fil-finanzi tagħha, sostnit il-ħolqien tax-xogħol u żviluppat oqsma ekonomiċi ġodda. Qal li l-2019 kienet ukoll sena li matula Malta komplet is-saħħa id-drittijiet ċivili fejn ġiet ikklassifikata l-ewwel fl-Ewropa fil-qasam tal-persuni LGBTIQ. Minkejja dan qal li hemm bosta sfidi qudiemna u sostna li l-liġijiet mhumiex biżżejjed biex jiggarantixxu bidla fis-soċjetà. Semma li l-Gvern qed jaħdem biex idaħħal leġiżlazzjoni ġdida dwar l-awtonomija personali li tolqot l-aktar il-persuni b'diżabilità. Dr. Abela żied li jħossu gburi li Malta għamlet progress fatt ta' miri dwar l-iżvilupp sostenibbli tan-Nazzjonijiet Magħquda li turi li Malta ġiet ikklassifikata fi 28 post minn 162 pajjiż. Madankollu qal li jaraf li hemm bżonn ta' aktar titjib fl-oqsma kollha. Qal li lan tal-Gvern jibqa' li ħadd ma jaqa' lura. Fl-istess laqgħa annunzju apostoliku Alessandro Derico awgura l-Prim Ministru l-ħidma tajba fil-kariga l-ġdida tiegħu. Assigura li bħalma l-korp diplomatiku għamel passi kbar taħt it-tmexxija tal-ex Prim Ministru Joseph Muscat, issa jħares il-qudiem bi privileġġ sabiex iservi spalla ma' spalla mal-Prim Ministru Abela. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.